Il-Gvern ħabbar it-twaqqif tal-Aġenzija Infrastruttura Malta li ser tieħu f'idejha r-responsabbiltà li twettaq l-akbar wiegħda tal-programm elettorali li tibni t-toroq kollha ta' pajjiżna b'nefqa ta' 700 miljun euro fuq perjodu ta' 7 snin. Ir-responsabbiltà tal-implementazzjoni tal-proġett infrastrutturali li sa issa kienet f'idejn Transport Malta dvarja mill-bini l-immaniġġjar, titjib u manutenzjoni tat-toroq arterjali, residenzjali u rurali, kif ukoll minn infrastruttura pubblika oħra fil-Gżejjer Maltin. Bl-ewwel priorità tkun 160 triq residenzjali li għadhom qatt ma nbnew. Il-Ministru jinborġ għal News li din l-Aġenzija ser tara l-koordinazzjoni tax-xogħol biex il-proġetti jkunu implementati fil-ħin u bl-aħjar kwalità possibbli. L-Aġenzija ser tara li jkollna koordinazzjoni aħjar tax-xogħlijiet fuq it-toroq tagħna illi tipprepara is-siti u allura tara illi jkun hemm l-implementazzjoni fil-ħin skont il-budgets u bi standards aktar għolja. Il-Ministru Borġ spjega li din l-Aġenzija l-ġdida ser tieħu wkoll ir-responsabilità tat-toroq fil-Gżira Awċija. U assigura li din l-entità ser tkun iċċavetta biex il-problemi li kienu jwaslu għaddew minn fl-implementazzjoni tal-proġetti jiġu eliminati darba l dejjem. Dan hekk kif l-Aġenzija ser tkun entità waħda li tassumi r-responsabilità kollha kemm hi. Dr. Borġ spjega li l-implementazzjoni tal-proġetti tat-toroq ser tkun f'qafas iżjed serju waqt li se tingħata l-attenzjoni meħtieġa għall-innovazzjonijiet importanti fosthom disin tat-toroq iżjed sigur u tnaqqas fl-emissjonijiet. Il-Ministru żied jgħid li Transport Malta se jkollha r-responsabilità tal-awditjar u r-regolarizzazzjoni u ser tara li tiżdied it-trasparenza u l-eċċellenza f'kull proġett.